It-tieni gwerra dinjija kienet bdiet tħalli l-effett tagħha fuq pajjiżna bil-poplu Malti kien qed ibati il-ġuħ u l-aks. Malta kellha bżonn kbir ta' ikel u ta' mediċini. Din il-gwerra issa kienet ilha għaddejja 4 snin u pajjiżna kien tfadallu biss provvisti għal ftit jiem. Lejn Malta kellhom jaslu 17 il-bastiment u waslu biss 5 li rnexxielhom iħillsuhom il-qilla tal-għadu bi vjaġġ li waqaf f'Ġibilta. Il-vjaġġ ra serje ta' attakki mill-għadu fosthom minn 540 ajruplan, attakki minn sottomarini kif ukoll attakki minn fuq il-baħar. L-għadu rid jeqret għal kollox din l-operazzjoni kif kien konxu li Malta kienet waslet fit-tarf u lesta li ċċedi jekk ma tasalx għajnuna mill-Allejati. Lejlit Santa Marija il-poplu dar talb lejn Sitna Marija u fl-14 tax-xahar tal-1942 der il-konvoj Operation Pedestal dieħel fil-Port il-Kbir. F'jum l-assunta bin-nies fuq is-sur il-kol fis-silenzju jaraw ix-xena ta' qudiemhom fil-Port il-Kbir jasal il-bastiment Ohio li wara vjaġġ twil irnexxielu jitrakka max-xatt fid-9:09 ta' filgħodu. Vjaġġ li fl-aħħar kien jibes mhux ħażin b'dan il-bastiment ikun mejjun minn qatt ta' dajjes oħra biex jibqa' fil-wiċċ. Il-bastiment Ohio kellu l-aktar provvista kruċjali, fuel, mediċina u tqiq. Bil-poplu Malti 81 sena wara baqa' jsejjaħ dan il-konvoj bħala dak ta' Santa Marija, il-konvoj li salva lil Maltin matul it-tieni gwerra dinjija.